Komplet il-frustrazzjoni għal ħafna pazjenti fl-isptar Mater Dei kif it-tlieta kienu diversi l-persuni li ġew informati li l-operazzjonijiet li kellhom skedati kienu ġew mħassra. Dan hekk kif qed tkompli l-azzjoni industrijali min-naħa tal-infermiera dwar kwistjoni li żviluppat dwar l-ikel tal-isptar. Jidher li sa kmieni filgħodu kienu diġà ġew imħassra minn tal-inqas 8 operazzjonijiet. Id-direttivi ngħataw wara li l-Gvern baqa' jinjora t-talbiet tal-infermiera u l-qwiebel dwar l-ikel fl-isptar, servizz li jintuża minn mijiet ta' ħaddiema fl-isptar Mater Dei. Dawn huma l-aħħar minn sensiela ta' direttivi li taw l-MUMN lill-infermiera. Dawn huma l-aħħar minn sensiela ta' direttivi li tat l-MUMN lill-infermiera u l-qwiebel fl-aħħar xhur hekk kif il-kundizzjonijiet tax-xogħol għal ħaddiema tal-isptar qegħdin kull ma jmur isiru dejjem aktar diffiċli filwaqt li l-pis tax-xogħol jibqa' jiżdied. Bl-infermiera, il-qwiebel u t-tobba jaħdmu dejjem taħt aktar pressjoni. Sa issa l-MUMN m'għandix intenzjoni li tissospendi d-direttivi tagħha sakemm il-Ministru ma jagħtix widen għat-talbiet li qed tagħmel il-Union f'isem il-membri tagħha.